Id-deputat mexxej Laburista Alexa Ġus Saliba waqt diskussjoni fuq l-RTK għad ma ċaħat li Super One mhux ħansu l-kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali tal-ħaddiema tagħhom. Ġus Saliba kien fil-programm tal-Professur Andrew Azzoppardi flimkien mas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino, fejn ripetutament ġie mistoqsi jekk tħansux l-NI f'dawn l-aħħar snin. Ġus Saliba fl-ebda mument ma ċaħad li qed isir abbuż. Min? Vera, il-wannek? Il-wan ismani. Le, għandhom Ejja nagħmlu distinzjoni. Le, għax inti sejtu Jiena qed nitkellem fuq dak li tirregola l-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Il-dwana fil-bolla huwa obbligu legali. Huwa obbligu legali. Ħarġa tajt ma dik l-ipokrisija jelik. Il-partit ħalsu. Jiena responsabbli mill-Partit Laburista. U responsabli mill-Partit Laburista fost numru ta' sekonda. Il-wan ukoll. Ismani, jiena ismani. Jiena biex niġi hawnhekk. Jiena ma nħobbx, ismani. Fid-day to day running tal-wan jiena minix involut. Mhijiex waħda mir-responsabilitajiet tiegħi illi nidħol fil-mod kif qegħdin jaħdmu l-finanzi tal-wan. U ma rridx niġi hawnhekk għaliex jiena ma naqbadx nitfa' statements meta l-affarijiet mhux huwa fatt dak tgħidu inti. Issa jiena qed niġi hawnhekk bħala Partit Laburista. Bekk Ġus Saliba evita milli jwieġeb dwar is-Super One u prova jdawwar id-diskors jew għażel li jwieġeb biss dwar il-Partit Laburista. U minkejja li bħala fatt l-istazzjon Super One huwa tal-Labor, Ġus Saliba qal li hu ma jħallatx il-medja mal-Partit Laburista. Dan għamlu b'mod ċar sabiex ma jwieġibx għall-mistoqsijiet brabta mal-medja u għal-biss li hu uffiċjal tal-Labor. Intant waqt l-istess programm is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino ħabbar li fil-ġranet li ġejjin se jkun qed jingħata bidu għall-proċess sabiex jinħatar is-suċċessur tiegħu.